It-tnejn filgħodu madwar 32 ħaddiem tal-kumpanija Astracast li tinsab Lebel għal darb'oħra sabu l-bibien magħluqa meta marru biex jirrappurtaw għax-xogħol. Kif żvelat b'mod esklusiv il-Gazzetta l-Mument, ħadd mu qed jitħalla jidħol fil-fabbrika ħlief il-management. Jidher li dan kollu qed iseħħ minħabba li baqgħet ma tħallsitx ir-renewal ta' third party insurance tal-kumpanija. Dan ifisser li m'hemmx assigurazzjoni li tkopri inċidenti li jseħħu fuq il-post tax-xogħol. Bħala protesta għal dak li qed jiġri, il-ħaddiema se jibqgħu quddiem il-fabbrika lejl u nar sakemm ikollhom risposta dwar se jiġri mill-futur tagħhom kif ukoll mill-fabbrika. Fl-isfond ta' dan kollu, nhar l-Erbgħa il-ħaddiema se jkollhom laqgħa mas-sit tal-Astracast li huwa barrani. Imbagħad il-Ħamis se jsir laqgħa bejn il-union u l-ħaddiema. Dan b'tama li jiġu rranġati l-affarijiet sabiex dawn il-ħaddiema jkunu jafu se jsir minnhom. Il-fabbrika Astracast li tipproduċi l-composite kienet trasferita riċentament f'Bolebel wara li għal diversi snin kienet fil-Marsa. Din il-fabbrika dan l-aħħar għalqet il-bibien tagħha u ħallit lill-impjegati bla pagi. Min informazzjoni li rnexxielu jikseb il-ġurnal Il-Mument jirriżulta li fl-aħħar snin din il-fabbrika partikolari daħlet f'saga ta' taqtih il-qalb u f'mumenti minnhom il-gvern ipprova jgħinha direttament billi pompja flejjes relattivament kbar bl-iskop li l-kumpanija terġa' taqbad ir-ritmu tal-produzzjoni. Fl-aħħar snin għal numru ta' raġunijiet l-operat tal-kumpanija beda sejjer lura. L-att ta' ħaddiema kien jaffiċina 80 persuna. F'Diċembru li għadda waqt il-festi tal-miliet, it-tmexxija tal-kumpanija infurmat lil ħaddiema li kienet se tagħlaq il-bibien għal-festi għal 4 ijiem u li wara l-operat kien se jissokta bħas-soltu. Dakinhar ma nħarġu l-ebda pagi lil ħaddiema. Meta l-ħaddiema rritornaw lura x-xogħol bħas-soltu, sabu l-bibien magħluqa.